6,000 kilometru min-naħa għall-oħra tal-Atlantiku. Din hija l-isfida li għandu qudiemu l-atleta Malti Steve Ketkuti u t-tim tiegħu hekk kif l-ewwel ta' Marzu ser ikunu qed jaqsmu l-Atlantiku mill-Portugal sa French Guiana fl-Amerika t'isfel fuq dgħajsa ta' qdif. Din l-isfida Ketkuti daħlilha wara li ħuh Mike tilef il-battalja mal-kanċer fil-moħħ madwar 3 snin ilu u l-fondi kollha li se jinġabru se jmorru għand Hospice Malta. Da qegħdin tim ta' 5 inkluż jien ovvjament, u l-iskop ta' din l-avventura għax hija avventura kollox. L-iskop tal-avventura li niġbor fondi għal hospice. Da qed nagħmel anke fil-memorja ta' hija miet eżatt 3 snin ilu miet kanċer tal-moħħ, brain tumor, u il-hospice tawna ħafna għajnuna u xtaq b'xi mod ngħidulhom grazzi tal-għajnuna u nirreċiproka. Steve aċċenna wkoll l-isfidi li se jkunu qed jaffaċċjaw quddiem din l-avventura kif ser jippruvaw jiksru r-rekord li jaqsmu min-naħa għall-oħra tal-oċean f'inqas minn 48 jum. F'din l-isfida kull qaddif huwa stmat li se jitlef 6,000 kalorija kuljum biex sa tmiem l-isfida jitilfu 7 kilogrammi. Mistenni wkoll jiltaqgħu ma' baħar xejn sabiħ e kif mistennija jaffaċċjaw mewġ għoli anke 10 metri. Dan li ħanamlu huwa żewġ sigħat qdif u żewġ sigħat nagħmlu affarijiet oħra. Noqogħdu nieklu, nirranġaw affarijiet li nirranġaw, blogging ukoll jew affarijiet hekk. Et ħanamlu 12 siegħa kull jum ta' qdif. Allora that in itself diġà ħaġa challenging u dija għal xi nisperaw 48 ġurnata, ma jista' jkun anke 55-60 ġurnata. Steve appella mal-pubbliku sabiex kulħadd jgħin bil-mod tiegħu u spjega li tista' tingħata donazzjoni wkoll. Ftaħt sit elettroniku għal din is-sfida, crossrower.ch għax ngħix l-Iżvizzera, dik hija l-unika ħaġa. U hemmhekk hemm il-logo tal-hospice fejn nies jistgħu jikklikjaw fuqha u jagħmlu donations kemm iridu. Naħseb il-minimum hija ta' xi €10. Ovvjament every little counts, kull qatra timla l-ġara ngħidu.